l-artijiet mistadra huma fost l-aktar habitati rari tal-Gżejjer Maltin. Biżejjed ngħidu li jkopru biss 0.5% tat-territorju kollu. Fl-artijiet mistadra insibu varjetà kbira ta' speċi uniċi ta' flora u fauna. Bi wħud minn dawn l-speċi jiddependu għal kollox fuq dan il-habitat fraġli. L-akbar artijiet mistadra li nsibu f'Malta huma sinonimi ma' BirdLife Malta, li kienet responsabbli għar-restawr ta' kemm ir-Riserva Naturali tal-Adira u aktar tard ir-Riserva Naturali tas-Simar. Ir-riservi li huma mħarsa kemm il-liġijiet nazzjonali u anke internazzjonali huma siti Natura 2000. Jilqgħu fihom popolazzjonijiet kbar tal-Buzaq, il-ħuta nazzjonali ta' Malta, li min-naħa tagħha hija importanti għal speċi ikoniċi ta' għasafar bħal huma l-Għasfur ta' San Martin, ir-Russett tas-Siġar u l-Frasservjent. B'dan tal-aħħar anka ibejjet fiż-żewġ siti. Fid-dawl ta' riżultati miksuba minn BirdLife Malta u li jista' jarhom kulħadd ma kienitx sorpriża li fl-2018 l-NGO ġiet fdata bit-tmexxija ta' sit ieħor Natura 2000, din id-darba fil-forma tal-inħawi tas-Salina, inkluż is-Salini, is-Salt Pens, żona ta' bwar li kienu degradati u mitluqa u żona oħra ta' xari rik fil-biodiversità. L-aktar biċċa xogħol urġenti meħtieġa kienet bla dubju ta' xejn ir-restawr tal-art mistadra. Snin ilu kwantitajiet kbar ta' terrapien ġew mitfuha f'dawn l-inħawi u ħolqu mases kbar ta' art illi fissru li minn din iż-żona sparixxew l-irqajja kollha tal-ilma, ħlief għal-għadira żgħira. Barra minn hekk diversi speċi ta' flora u fauna meqjusa bħala fil-periklu tal-estinzjoni inqerdu. U għatta siġar tal-bruk li huma tipiċi ta' dan il-habitat ukoll spiċċaw meqruda. Speċi aljeni invażivi bħal siġar tal-akaċċja ħadulhom posthom u mlew ħafna minn din iż-żona li spiċċat ukoll regolarment fil-mira ta' atti vandali. Qabel ma ħarġet bil-pjani ta' restawr għal dawn l-inħawi, BirdLife Malta wetqet numru ta' studji biex tiġbor tarif importanti li kien meħtieġ biex jiġu konklużi l-istess pjani. Tqabbad idrologu biex jagħmel studju tal-imġiri tal-ilma f'dawn l-inħawi u janalizza kwalunkwe rabta li seta' jkun hemm mal-kanal tal-ilma Baħar Biswit li huwa magħruf bħala s-Sukkursu. Fl-istess ħin beda jsir studju mirqum tal-flora ta' dawn l-inħawi, staġun sabiex waqt li jkunu għaddejjin ix-xogħlijiet jittieħdu l-miżuri kollha ta' mitigazzjoni li jkun hemm bżonn ħalli jkun żgurat li tiġi mħarsa l-ftit flora importanti li fadal f'din iż-żona. B'dan it-tarif importanti kollu f'idejna kien imiss l-aktar parti eċitanti. Meta blajnuna ta' perit, tajna bidu għal pjani biex jiġu restawrati l-irqajja tal-ilma. Wara qatt kbir tal-laqat u żjarat fuq il-post, ġie finalizzat il-pjan li permezz tiegħu kienet se tinħoloq ruqa ilma kbira bejn wieħed u ieħor 2000 metru kwadru. Dawn il-pjani tresqu quddiem l-awtorità lokali tal-ippjanar u wara r-reazzjonijiet pożittivi li kien hemm għalihom f'Ġunju 2022 ingħatat l-approvazzjoni biex ix-xogħlijiet ikunu jistgħu jibdew. L-ostaklu li kien imiss kien kif se jiġi ffinanzjat il-proġett kollu. Tresqet b'suċċess applikazzjoni għal fondi li Donors Initiative for Mediterranean Freshwater Ecosystems, id-DINFE. Maħluqa fl-2021 mill-Prince Albert II of Monaco Foundation, il-Mava Foundation u l-HV Jensen Charity Foundation, id-DINFE hija inizjattiva ddedikata għall-konservazzjoni u r-restawr ta' ekosistemi tal-ilma ħelu fil-Mediterran li jinkludu xmajjar, laghi, bwar salmastri u bwar tal-pit. Il-fondazzjoni kopriet ħafna mill-ispejjeż li kienu previsti skont il-budget tal-proġett u li kienu jammontaw għal madwar 300,000 euro. La darba l-permessi ambientali u tal-ippjanar neċessarji inħarġu u l-kontratturi li kienu se jagħmlu x-xogħol ġew magħżula, ix-xogħol beda mill-ewwel. L-ewwel xogħlijiet kienu jinvolvu li ż-żona tiġi mdawra b'ċint tas-sigurtà. Fil-waqt li estetikament mhux sabiħ, il-bini taċ-ċint kien kruċjali għal numru ta' raġunijiet, l-aktar biex ikun żgurat li f'din iż-żona żgħira kemm jista' jkun ma jkun hemm l-ebda xkiel għan-natura, li l-inn mill-pressjonijiet li ġġib magħha il-preżenza kontinwa tal-bniedem. Bil-bini taċ-ċint u wara liġi tas-sigurata s-sigurtà tas-sit kien imiss li jasal fil-post il-makkinarju meħtieġ biex jiġi spostat il-materjal u tinħoloq sistema ta' kanali u għadajjar tal-ilma li hija karatteristika ta' habitati tal-artijiet mistadra. Il-materjal kollu inġabar f'munzelli kbar ta' ħamrija illi la darba titħawel kien se jkollha skop doppju. Toffri ikel u kenn għal speċi differenti ta' fauna u fl-istess ħin isservi biex tilqa' qatt niġis mill-istorbju u mid-dawl. Dan ix-xogħol dam għaddej 5 xhur, imma finalment il-makkinarju ħalla l-post u n-natura setgħu tibda l-proċess ta' riġenerazzjoni.
L-istessħin beda u koll il-xol fuq il-sġar rezistenti tal-Brook. L-uħut minnum ġew miżmura bil-aqal biex ikun zgurat li jsofru l-inqas ħsara possibbli matul il-xoliet. Wara dan beda programm intensiv ta' tħawil ta' sġar. Kollox tħawlu madwar 700 sġra u 4 xell ta' speċi differenti. Il-maġġor parti kienu sġar tal-Brook u sġar tal-Virgi, li t-tnejn li huma jikbru bla problemi f'ambjent sal-mastru. Fuq il-ġnub l-oħra ta' barra, tħawlu ringili ta' sġar indiġeni fostom l-Laternu, id-Deru u s-sġra ta' Ġuda. Fl-ewwel ftit snin dawn is-sġar se jiġu mejjuna bl-użu ta' sistema ta' tisqija apposta. B'xorti tajba, ix-xita abbundanti li għamlet fir-rebbija tal-2023 għenet biex tiġi eliminata kull traċċa tax-xogħlijiet u jkun żgurat li n-natura tibda tieħu l-kors tagħha. U hekk ġara, mill-ewwel, ir-ruppja tas-sanini, speċi rari, malajr bdiet tinferex fl-ilma u bdew jidru wkoll l-ewwel ġlejjeb imdaqsa taż-żar tal-buzaq. Diversi speċi ta' safar tal-plajja fosthom il-pispisella, il-pispisella ħamra, il-pispisella tad-dabra, is-swejda ċara, it-tertuxa u l-monakella flimkien ma' l-asfur ta' San Martin u diversi speċi ta' papri bħal palettuna kollha ġew osservati fl-ilmijiet baxxi tal-art mistadra. Il-medda tal-qasab, issa mħarsa mit-taffiċ bla kontroll tan-nies, bdiet tifjorixxi. Kanal żejr karatterizzat l-aktar minn kundizzjonijiet tal-ilmaħelu beda jattira il-mazzarell. L-ajjat u l-kant sal-bufula tal-qasab madamx ma beda jinstema' fl-inħawi. Imma l-ħidma tagħna ma waqfitx hawnhekk. Fil-post inbnew żewġ ħajds tal-birdwatching li għandhom rwol importanti biex ikun żgurat li l-pubbliku jista' jgawdi l-art mistadra li ġiet restawrata mingħajr l-ebda tfixkil għall-ekosistema tal-post. Fil-waqt li aħna gburin b'dan ix-xogħol li wettaqna, rridu mill-ġdid inroddu ħajr lid-dinfe tal-fiduċja li uriet f'dan il-proġett. U issa nieħdu pass lura hekk kif nistennew lin-natura biex tkompli bil-proċess ta' restawr.